Il-Partit Nazzjonalista jrid l-istudji dwar il-mina bejn Malta u Għawdex jiġu ippubblikati. Iżda dawn l-istudji ilhom ix-xhur ippubblikati fuq is-sit ta' Transport Malta. Il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija jitlob lill-Gvern sabiex jippubblika l-istudji dwar il-mina ta' bejn Malta u Għawdex. Iżda l-Partit Nazzjonalista weġibhom il-Ministru għall-Infrastruttura il-Partit li qal lill-Partit Nazzjonalista li l-istudji kollha li saru b'rabta ma' dan il-proġett ġew ippubblikati meta l-Parlament ivvota b'mod unanimu favur il-proġett. L-istudji li rrefera lihom il-Partit Nazzjonalista ilhom ippubblikati x-xhur u b'sempliċi tfittxija online jinstabu fil-website ta' Transport Malta. Bil-Ministru il-Partit staqsa il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia jekk għadux favur il-proġett. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jiddeċiedi fejn dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex u jaqaf iġib l-iskużi li ma jagħmlux sens bilan li jipprova jintoġob ma' kulħadd. Il-Partit Laburista qal li l-istqarrija tal-lum turi kif il-Partit Nazzjonalista għandu problema kbira li mhux igwidat minn dak li jemmen u għalhekk jibda l-verżjoni l-ħin kollu skont ma' min ikun qed jitkellem. Wara li wieħed il-mina fil-manifesti elettorali u vota favorija fil-Parlament, issa jrid isib skuża biex jintoġob ma' min forsi ma jaqbilx magħha, qal il-Partit Laburista. B'dan il-mod, il-Partit Nazzjonalista ma jistax jittieħed bis-serjetà. Bħal kulħadd anke l-Awċin jafu fejn qegħdin mal-Gvern immexxi mill-Partit Laburista. Il-Gvern ingħata mandat għall-mina bejn iż-żewġ gżejjer u qed jaħdem għaliha, qal il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.